Ġesu mob bis-salib, ħsieb minn priġunier. Ejjew nġibu Ġesu quddiem għajnejna, mifni taħt dak is-salib tqil fuq spallejh. Salib li kien jistħoq lili u lilek. Salib li huwa l-prezz tal-ingratitudni, ta' dnub, ta' nuqqas ta' mħabba tagħna. Għalkemm ma kienx salib li jistħoqlu, għalkemm kien salib li mhux tiegħu, Ġesu aċċettah u għanqu miegħu, rridu. Ġarru mill-qalb għax kien jaf li l-ubbidjenza tiegħu lejn il-Missier se tfejjaq id-diżubbidjenza tagħna, is-supervja tagħna, id-dnub tagħna. Dak is-salib kellu jkun is-sodda li fuqha iżżewwiġna l-mulej. Kif is-sodda l-miżżewġin hija l-post fejn huma jenaqdu flimkien, il-post fejn isiru ġisem wieħed, il-post fejn jingħataw lil xulxin u jikkonsmaw l-imħabba ta' bejniethom, hekk is-salib. Is-salib sar il-post fejn aħna u Alla erġajna sirna ħaġa waħda, għax permezz tiegħu Ġesu reġa' qadna mal-Missier u daħħalna fid-dar tiegħu. Is-salib huwa l-post fejn Ġesu konsma l-imħabba tiegħu għalina. L-Iskrittura tgħid: misħut u l-bniedem li jkun imdendel mas-salib. Imma Ġesu għandu l-kapaċità li jibdel dak li hu ikraħ f'sabiħ, dak li hu saħta f'barka, dak li hu dlam f'dawl. U hekk għamel minn dak is-salib. Minn sinjal ta' saħta bidlu f'sinjal ta' barka għalina l-koll. Minn sinjal ta' mibeda bidlu f'turija sublimi ta' mħabba. Għalhekk, għaliex naqta' qalbi quddiem id-tbatija u s-salib meta naf bih nista' nuri li jiena veru dixxiplu tal-mulej. Għax hu stess qal: min irid ikun dixxiplu tiegħi għandu jerfa' salibu kull jum u jimxi warajja. Mulej, għejni biex inkun dixxiplu tiegħek billi nerfa' s-salib tiegħi. Mhux għax bil-fors, mhux għax m'hemmx tagħmel, imma għax naf li bih se nissaffa mill-iżbalji li jien għamilt fl-modi. Kif id-tbatija tiegħek kienet taġita l-umanità kollha, uża d-tbatija tiegħi biex tfejjaq il-ġrieħi ta' dawk kollha li jien weġġajt bil-mod ta' kif kont ngħix. Ta' dawk li jiena ma rispettajtx fil-ħajja tiegħi, fosthom il-vittmi tal-kriminalità u l-familja tiegħi. Mulej, għamel li jekk jiena sforz l-ignoranza tiegħi tlift il-libertà, ma nitlifx is-salvazzjoni tiegħi. Grazzi mulej.